Fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-attività ekonomika kienet 4.6% akbar minn dik irreġistrata s-sena qabel. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Ir-rata b'saħħitha ta' pajjiżna skont dawn iċ-ċifri iferm akbar mill-medja tkabbir fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li fl-ewwel kwart kienet ta' 0.4%. B'dan ifisser li l-ekonomija Maltija kibret b'12 darba ir-rata ta' tkabbir ekonomiku tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Skont dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ kif nofs it-tkabbir li seħħ imqabbel mal-ewwel kwart tas-sena l-oħra kien ġej mis-servizzi professjonali u amministrattivi, is-servizzi finanzjarji, ir-remote gaming u s-settur tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni u l-intelligenza artifiċjali fost oħrajn. Dan juri kemm qed jiżdiedu s-setturi diġitali tal-ekonomija tagħna u kemm it-tkabbir ġej minn setturi b'impjiegi ta' kwalità. Minn barra hekk b'kuntraст għal dak li kien jiġri fi żmien gvern nazzjonalista, 10% ta' tkabbir kien iġġenerat mill-manifattura. Kien hemm kontribut qawwi ħafna mis-settur tal-lukandi u ristoranti, frott is-saħħa tas-settur turistiku u anke fis-settur tal-ħwienet fejn id-domanda domestika baqgħet qawwija mhux bħalma ġara f'pajjiżi madwarna fejn il-familji intlaqtu ħażin minn politika ta' awsterità. L-ixprun ta' tkabbir ekonomiku kompla ikun il-konsum privat. Fil-fatt aktar minn terz ta' tkabbir ekonomiku kien dovut għal konsum akbar mill-familji. Dan kien jirrifletti il-fatt li kien irreġistrat l-ola ammont ta' dħul għal ħaddiema li qatt ġie osservat fl-istorja, figura rekords ta' aktar minn 2 biljun euro. Dan kien kważi 200 miljun euro aktar mill-ammont ta' dħul għal ħaddiema meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Brabta ma' din l-aħbar reaġixxa wkoll il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-midja soċjali fejn innota kif fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret b'12 darba aktar mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna kif għal darb'oħra pajjiżna jinsab fil-quċċata bit-tkabbir ġej mis-settur diġitali. B'dan se jwassalna għal prosperità l-ġdida, temm jgħid il-Prim Ministru Robert Abela.